Skont il-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-istudenti u l-allima mhux se jkunu milquta mit-tnaqqis ta' 7 miljun euro fil-baġit tal-edukazzjoni. Mhux tal-istess opinjoni iżda l-Unjon Maltija tal-Allima, l-MUT. Aħna meta jiġru dawn l-affarijiet, aħna dejjem insaqsu lill-Ministeru eżattament x'se jiġri. U dejjem niġu assigurati li dan mhux se jintlaqtu lill-iskejjel tagħna. Però fil-fatt, jiena nitkellem nerġa' ngħid mhux fuq politika, fuq fatti. Jiena ninkwieta meta jibdew ċemplu l-iskejjel. Mis-sekondarji, pereżempju, il-bieraħ ġejna inundati minn dawn l-iskejjel, jgħidu nisma' qed jikkontattjawna mid-direttorat, jgħidulna isma'. Dawn l-attivitajiet ekstrakurrikulari, jgħid Kevin Bonello, huma sors importanti ta' tagħlim informali. Extracurricular activities li kienu jsiru fil-break illi huma sors importantissimu ta' tagħlim informali tajjeb l-żgħażagħ tagħna dana ħanaqtaw se nagħmlu allura. U aħna qed insaqsu dana għandna jew m'għandniex flus biżżejjed. Mit-tnaqqis fil-baġit tal-edukazzjoni qed intlaqat ukoll l-indafa fl-iskejjel. La, ikellmuna skejjel, jgħidulna isma' jiena hawnhekk għandna skola ġdida waħda mill-ġodda li fetħet illi għamilna ċeremonja sabiħa biex taħnija tajjeb. U dawn skola enormi, skola b'ħafna tfal jgħixu kuljum fiha dan qed tista' timmaġina allura x'għandek bħala x'ismu u jkollok żewġ cleaners biss fi skola bħal din. U jiġempluna l-iskejjel primarji jisma' dana qed jisselfu l-cleaners tagħna. Kevin Bonello semma wkoll il-kwistjoni tal-LSAs fejn teżistit il-wima industrijali mal-Gvern wara li 38 persuna baqgħu ma ġewx impjegati. Dan apparti ddew minn biex joħorġu sejħiet tal-assistenti kapijiet tal-iskejjel u diretturi.